Komplew jiżdiedu l-każi pożittivi f'pajjiżna hekk kif fl-aħħar 24 siegħa irriżulta li 102 persuni oħra rriżultaw pożittiv. B'hekk it-total tal-każi f'din it-38 ġimgħa minn l-ewwel każ ta' COVID-19 f'Malta issa tela għal total ta' 9,141. Skont l-aħħar aġġornament tal-Ministeru tas-Saħħa fuq Facebook, fl-aħħar sigħat fiequ wkoll 89 persuna sabiex it-total ta' persuni li fiequ minn dan il-virus huwa ta' 6,654. B'hekk jekk wieħed jgħod ukoll il-111 il-vittma li tilfu ħajjithom waqt li kienu pożittivi għal COVID-19, il-każi attivi issa huma 2,165. Minkejja dan kollu, il-Prim Ministru Robert Abela għadu jinsisti li qed ngħixu f'normalità. Nistgħu napprezzaw kemm qegħdin tajjeb f'pajjiżna. Qegħdin ngħixu f'normalità. Mill-każi li tħabbru s-sibt 31 kienu qraba ta' każi pożittivi, 14 kollegi ta' każi pożittivi u 8 individwi li kellhom kuntatt dirett ma' każi pożittivi. Dan ifisser li l-każi l-oħrajn aktar minn nofs l-ammont imħabbar ma jafux minn fejn ħadu l-virus allura huma meqjusa bħala sporadiċi.